Edizzjoni speċjali tal-programm televiżiv Ħattalik fuq TVM li kellha tixxandar il-ħadd wara nofsinhar ma xandritx wara li l-Partit Nazzjonalista għamel pressjoni kbira biex id-deputati tiegħu ma jidhrux flimkien mad-deputati tal-Gvern. Il-programm li kellu t-tema tal-festi tal-Miliet ġie rekordjat fl-aħħar ġimgħat u kien mistenni li jixxandar il-ħadd fis-sija ta' wara nofsinhar. Fil-programm ħadu sehem żewġ membri parlamentari tal-Partit Nazzjonalista u l-membri parlamentari Laburisti Clifton Grima u Rosien Kutajjar. Huma kienu f'tim wieħed jikkompetu ma' 4 personalitajiet magħrufa li jagħmlu l-parti tad-dama fil-pantomimi li jittellaw f'dawn iż-żminijiet ta' festi. Madankollu kif żvela one.com.mt għal-ħabta tal-10 ta' filgħodu fil-Partit Nazzjonalista bdiet għaddejja battalja sħiħa biex din l-edizzjoni speċjali tal-programm ma tixxandarx. Sorsi fil-Partit Nazzjonalista żvelaw ma' one.com.mt li l-fazzjoni ta' Simon Busuttil għamlet pressjoni kbira fuq it-tmexxija tal-Partit Nazzjonalista biex jitħassar il-programm biex ma jinbagħatx messaġġ ta' poplu maqut anke f'dawn iż-żminijiet ta' festi. Saħansitra l-Partit Nazzjonalista kiteb lill-Awtorità tax-Xandir biex iwaqqaf dan il-programm li min-naħa tagħha kitbet lil Public Broadcasting Services u għarfiet ma kinitx qiegħda tilqa' talba li għamilha l-Partit Nazzjonalista u l-programm Ħattalik kellu jixxandar kif ġie rrekordjat. Madankollu fuq post fuq il-paġna ta' Facebook tal-programm, il-preżentatriċi tal-programm Angel House ħabbret li l-programm li kellu jidher il-ħadd ma kienx se jixxandar b'deċiżjoni tal-PBS wara li l-membri parlamentari tal-Partit Nazzjonalista talbu li huma ma jiġux jidhru li qegħdin jipparteċipaw fil-programm. Hija qalet li jiddispjaċiha ħafna l-parteċipanti l-oħra, id-deputati Clifton Grima u Rosien Kutajjar, kif ukoll id-dami li parteċipaw f'dan il-programm speċjali. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jixxandru fuq One permezz ta' One Play.